Ftit sigħat biss wara li l-Ministru tal-Finanzi ppreżenta l-budget għas-sena d-dieħla u stess diġà qed jammetti li hemm sfidi li l-Gvern għadu jrid jindirizza. Sfidi lokali li ġew anka issa iva u kibru issa. Konġestjoni ta' traffiku li rridu iktar il-kampanja tibqa' mhux mittiefsa, eċetera, eċetera. U kienet wieġeb għal mistoqsija ta' dan l-istazzjon fejn kien iffaċċjat mill-fatt li l-Gvern moffra l-ebda inċentiv biex aktar żgħażagħ jidħlu jaħdmu f'setturi fejn hawn nuqqasijiet kbar. Fost dawn fis-settur tal-edukazzjoni fejn m'hawnx biżżejjed għalliema għal suġġetti bħal matematika, Ingliż u informatika, tant li l-MUT kritikat il-budget bħala wieħed xogħol tal-qasam tal-edukazzjoni waqt li l-UPE qalet li l-Gvern ma ndirizzax il-problema ta' nuqqas ta' għalliema. Waqt konferenza tal-aħbarijiet f'Kastilja l-Ministru tal-Finanzi u lanqas id-Deputat Prim Ministru Chris Fern ma qalulna x'inizjattivi ħadu biex iħeġġu aktar żgħażagħ jażlu l-professjoni ta' edukaturi jew xogħol fil-qasam tas-saħħa. L-għalliema u l-edukaturi, pereżempju, kif ġew indirizzati f'dal-budget? Ukoll parti mill-labor force tagħna, ġifieri aħna meta nkunu qegħdin ngħidu isma' għandna bżonn aktar żgħażagħ li jitlu teachers, għandna bżonn aktar żgħażagħ li jitlu spiżjar, għandna bżonn aktar żgħażagħ li jitlu nurses. Dawna kollha hija parti mill-isfida li għandu l-pajjiż. Anzi, il-Ministru Edward Cicluna ipprova jpinġi din il-problema bħalli kieku xi ħaġa normali. Iċ-ċiklu ekonomiku għandu żewġ sintomi meta jkun l-isfel is-sintomu tiegħu huwa l-qatt. Meta jkun il-fuq, is-sintomu huwa numru ta' vacancies ola. L-għada tal-budget it-tnejn li huma saħansitra spiċċaw jelenkaw sensiela ta' problemi illi għandu l-pajjiż f'konferenza tal-aħbarijiet li sejħu biex jiftaħru bil-budget. Chris Fern saħansitra tal-lista sħiħa ta' sfidi illi għandu pajjiżna. Sfidi xuħut illi għadhom ġejjin, xuħut illi diġà qegħdin magħna. Sfidi bħalma huma t-tibdil fil-klima, sfidi bħalma għandna fil-qasam tal-housing u tal-kera, għatfadal sezzjonijiet tal-popolazzjoni li għadhom imissu mal-faqar. U llum il-business għandu l-sfida ta' kif ħajsib il-ħaddiema biex jimla l-postijiet tax-xogħol. Matthew Mamo għal Net News.